Illum nagħmlu l-festa ta' San Juan Leonardi. Jien biss persuna waħda, għaliex għandi nagħmel xi ħaġa, x'tajjeb jista' joħroġ. Illum bħal f'kull żmien in-nies jidhru infestati bid-dilemma li jkunu involuti. Fil-mod tiegħu stess, Giovanni Leonardi wieġeb dawn il-mistoqsijiet u għażel li jsir qassis. Wara ordinazzjoni tiegħu sar attiv ħafna fix-xogħlijiet tal-Ministeru, speċjalment fl-isptarijiet u l-ħabsijiet. L-eżempju u dedikazzjoni tal-ħidma tiegħu ġibet lajki żgħażagħ li bdew jassistuh. Huma aktar tard saru saċerdoti infushom. Giovanni għex fuq il-passi ta' riforma protestanta u l-Kunsill ta' Trent. Huwa u segwaċi tiegħu proġettaw kongregazzjoni ġdida ta' saċerdoti dieċosani. Għal xi raġuni il-pjan li ġie finalment approvat ipprovoka oppożizzjoni politika kbira. Giovanni kien eżiljat minn belt tiegħu ta' Lucca, l-Italja, għal kważi l-bqija ta' ħajtu kollha u arċieva inkoraġġiment u għajnuna minn San Filippo Neri. Fl-1579 Giovanni ifforma l-Fratellanza ta' Dottrina Nisranija u ppubblika kompendju ta' Dottrina Nisranija li baqa' jintuża sas-seklu 17. Il-qassis Leonardi u l-qassisin tiegħu saru qawwa kbira fl-Italja u l-kongregazzjoni tagħhom kien ifformat mill-Papa Clement fl-1595. Huwa miet fl-età ta' 68 sena minn marda qawwija tal-pesta.